L-Aġenzija l-Infurzar Lokali il-Leża ċaħdet allegazzjonijiet li saru mill-Light Passenger Operators Association dwar allegat tħassir ta' multi u sostniet li email li ċirkolat fuq il-medja soċjali tagħha falsa. Il-kontroversja nqalat wara li l-assoċjazzjoni tellat fuq il-paġna ta' Facebook tagħha stampa ta' email li allegatament turi kif 67 multa marbuta ma' parkeġġ illegali b'valur totali ta' madwar 33,500 euro setgħu inħaffru wara komunikazzjoni mal-kap eżekuttiv tal-Leża Svetlik Flores. F'istqarrija, is-Sur Flores ċaħat dawn l-allegazzjonijiet u spjega li l-indirizz tal-email li qed jiġi attribwit lilu mhuwiex tiegħu u qal li filwaqt li fl-email qed tiċċirkola jidher indirizz li jibda b'Svetlik.f l-email uffiċjali tiegħu u Svetlik.k.Flores. Fl-isfond ta' dan, il-Leża qalet li s-Sur Flores talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex tinfetaħ investigazzjoni kemm dwar l-allegazzjonijiet li saru kif ukoll dwar il-post fuq il-medja soċjali u wera d-disponibilità tiegħu f'ġieħi trasparenza. Min-naħa tagħha l-LLPOA qalet li jekk l-informazzjoni korretta dan ikun każ serju ta' abbuż u trattament preferenzjali u appellat għal spjegazzjonijiet immedjati. Ir-rapporti fil-medja indikaw li l-każ allegat jinvolvi kumpanija ewlenija fis-settur ta' trasport. Madankollu il-Leża saħqet li l-informazzjoni li qed tiċċirkola mhijiex verifikata u bbażata fuq email li mhix ġenwina.